Tkompli kontroversja dwar l-emenda tal-abort li jrid iressa l-gvern ta' Roberta Bela, kif wara li numru ta' qdiet u tobba ħarġu jikkondannaw il-kummenti li għadda l-Ministru tas-Saħħa Chris Fern, issa l-Ministri tal-Labor qed jaħarbu milli jwieġbu dwar it-tibdil fil-kliem ta' din l-emenda. Waqt konferenza tal-aħbarijiet, Fern kien ħabbar li l-gvern se jkun qed ibiddel il-kliem tal-emenda dwar l-introduzzjoni tal-abort. Dan sabiex kif qal Fern stess jalaqħal dawk kollha li jopponew biex din l-emenda tidħol fis-seħħ. Bil-Fondazzjoni Life Network u l-qdi Doctors for Life u YC Life jikondanaw bisjiet dak li qal il-Ministru tas-Saħħa għaliex xorta ħallu lok għal numru ta' interpretazzjonijiet kif Fern qal li bil-kliem il-ġdid li se jintuża jekk tarbija tista' titwielet u tgħix ħajja b'mod indipendenti, dik it-tarbija għandha tkun protetta u tingħata d-dritt li tgħix. Fi kliem sempliċi jista' jsir abort fuq trabi li mhux vijabbli fejn ikollok tqala ta' inqas minn 23 ġimgħa kif kien il-każ ta' Andrea Prudente. Kien għalhekk li qed staqsta lill-Ministru Michael Fanzon jekk il-Grupp Parlamentari Laburista iltaqa' sabiex jiddiskutu din l-emenda. Fanzon jażel li ma jwieġibx għall-ebda mistoqsija li saritlu. Il-Grupp Parlamentari ddiskuta dan it-tibdil. Ara li jiddiskuti l-grupp parlamentari u li jiddiskuti l-kabinet huwa ovvjament jibqa' fil-grupp parlamentari u jibqa' fil-dak li huwa fil-kabinet. Se jkun hemm imma xi tibdil se tkun tibdil il-kelma saħħa ħatibqa' msemmija. Nerġa' ngħid dak li jintqal kabinet jew grupp parlamentari mhux skula ħanisponih fil-pubbliku li nista' ngħid illi aħna bħala gvern diġà għal l-Ministru Chris Fern illi lest illi jara li fejn hemm bżonn titjib li jkun ġenwin imma tajjeb mhux min jagħmel xi kapital politiku ballun politiku jibda jara li ħirsa fejn m'hemmx ħirsa. Wara l-Gvern Laburista kien ilu xhur sħajn bottal quddiem l-emenda tal-abort f'pajjiżna kif proposta mill-Prim Ministru Roberta Bela, tant li d-deputati kollha tal-Labor ivvutaw favura, issa d-deputat Prim Ministru Chris Fern ikkonferma li din l-emenda se tinbidel għalkemm ħadd ma jaf eżatt se jkun it-tibdil li jrid il-Gvern. It-tobba u l-qdiet jinsistu li sa issa minn dak li nafu xorta se tkun liġi li ddaħħal l-abort f'pajjiżna.